Bħalissa l-Gvern permezz tal-Ministeru tal-Politika Soċjali għaddej b'ħidma biex jiġu indirizzati anomaliji fil-pensjonijiet ta' pensjonanti li twildu qabel l-1962 biex dawn gradwalment jirċievu dak li huwa tagħhom. Anomaliji li kien ħoloq il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern u li issa se jkunu indirizzati. Ħabar dan il-Ministru għal-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon ma' One News l-għada li ħarġu ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrew kif l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-investiment tal-Gvern fuq il-benefiċċji soċjali kien ta' aktar minn 680 miljun euro, bżieda ta' aktar minn 52 miljun euro meta mqabbel ma' l-ewwel nofs tas-sena l-oħra. Il-Gvern fil-fatt kompla jżid dan l-investiment fi żmien ta' kriżi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajina li saħansitra ġabet inflazzjoni u kriżi fl-enerġija. Barra minn hekk kien hemm żidiet kważi ta' 35 miljun euro fuq il-benefiċċji kontributorji u anki f'dawk li huma benefiċċji mhux kontributorji ta' kważi 18 miljun. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena l-benefiċċju tal-pensjonijiet żdied bi kważi 20 miljun euro hekk kif din is-sena l-investiment fil-pensjonijiet kien jgħod tal-kważi 380 miljun. Il-Gvern kompla jinvesti wkoll fiċ-Children's Allowance bi kważi 3 miljuni oħra b'aktar minn 24 miljun euro. Kważi 7 miljuni euro kienu investiti fil-benefiċċju tal-in-work benefit li issa beda jingħata awtomatikament lil dawk eligibbli. Kważi 3 miljuni euro oħra ingħataw bħala għajnuna addizzjonali għal persuni vulnerabbli barra dak tal-kumpens tal-għoli tal-ħajja. Il-Ministru għall-Politika Soċjali, Michael Falzon, stqar ma' One News li n-nefqa tal-Gvern se tibqa' tmur għand dawk l-iktar vulnerabbli. Ovvjament l-istatistika ħarġet il-bieraħ tipprova bl-iktar mort ċar kemm dan huwa gvern li għandu l-qasam soċjali għal qalbu. Rajna żidiet wara xulxin, inċentivajna n-nies fid-dinja tax-xogħol, ilħaqna u l-antan u nilħqu dawk li huma l-vulnerabbli, fuq kollox anke lill-pensjonanti li ħajjieħdu effettivament 8 żieda wara xulxin. Inħarsu l-qudiem li nagħmlu xogħol aħjar u nagħmlu xogħol differenti wkoll.